Laser Engineering and Development Limited hija kumpanija li permezz ta' riċerka ħarġet b'mod ġdid ta' kif 3D printer tista' tkun iżjed effiċjenti fl-istampar. Dan permezz ta' biċċa apparat addizzjonali magħrufa bħala 3D Printing Head. Dan il-proġett kien iffinanzjat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija b'investiment ta' 200,000 euro taħt il-Programm Nazzjonali R&I FUSION. Mawa News, id-Direttur ta' Laser Engineering and Development Limited, spjegalna kif il-kumpanija ħadmet mal-Università ta' Malta sabiex mas-sistema tal-istampar ikun hemm laser li jnaqqas il-ħin fl-istampar. Vintajna il-filament speċjali biex jieħu ir-radiation tal-laser iktar. Mhux just filaments li tiġi jeżistu, imma filament kompletament ġdid li ħajaqbel ħafna mal-laser. So inti li tkun qed tipprintja xi ħaġa iktar b'saħħitha u tkun tista' tipprintjaha iktar malajr. Id-Direttur saħaq ukoll li 3D printing li tuża l-kumpanija bħalissa hija fraġli ħafna u għalhekk permezz ta' din it-teknoloġija ġdida din il-problema se tiġi eliminata. Waqt konferenza tal-aħbarijiet relatat ma' dan il-proġett, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija Jeffrey Pulicino Orlando stqar li l-Kunsill se jkompli appoġġja dawn it-tip ta' proġetti. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonici li wkoll kien preżenti saħaq li dawn l-iżviluppi fit-teknoloġija se jiftħu iżjed opportunitajiet fl-industrija. Issa l-pass li jmiss huwa li din ir-riċerka ġdida, l-innovazzjoni li saret frott ir-riċerka tiġi kommerċjalizzata sabiex din l-idea tkun tista' tagħmel differenza fil-kwalità tal-servizzi li nagħtaw fuq bażi industrijali.